Il-laqat politiċi tal-Prim Ministru ma' 7 mexxejja Ewropej fil-pajjiżi rispettivi tagħhom ġew fit-tmiemhom il-ħamis filgħaxija f'Budapest, l-Ungerija. Minkejja li t-tema f'dawn il-laqat kienet waħda komuni, il-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija, kull laqgħa kellha sfond differenti skont ir-realtajiet nazzjonali. Bit-tema ta' Brexit tissemma f'kważi kull pajjiż. Morna b'mod speċjali fuq pajjiżi li għandhom aġenda speċifika, pajjiżi li forse qed jinbuttaw f'direzzjonijiet differenti, u l-antana huwa li matul din il-Presidenza Maltija li tibda fl-ewwel ta' Jannar li ġej, li minn dak li naħsbu aħna, li minn dak li nemmnu aħna, nippruvaw mhux insibu soluzzjonijiet imma nġibu progress. L-iktar laqgħa li spikkat kienet dik fil-Ġermanja mal-Kanċiller Ġermaniża Angela Merkel, fejn kien diskuss is-Summit tal-Unjoni Ewropea fi Franza tas-sena d-dieħla u t-tema tal-immigrazzjoni. Laqgħa li tula Merkel tenniet li mhux se tkun presidenza faċli, iżda esprimiet fiduċja sħiħa fil-kapaċità ta' tmexxija ta' pajjiżna. Laqgħa produttiva oħra kienet dik mal-Prim Ministru Franċiż François Hollande, fejn kienet diskussa s-sitwazzjoni fil-Mediterran, fosthom il-qagħda fil-Libja, fil-waqt li s-Sirja u t-Turkija wkoll kienu temi indirizzati. Il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea u l-impatt qawwi ta' din id-deċiżjoni kienet fiċ-ċentru ta' diskussjoni mal-Prim Ministru tal-Irlanda, Enda Kelly. L-għaqda fil-kontinent Ewropew minkejja l-femiet u l-isfidi differenti kienet tema komuni fil-laqat ukoll, partikolarment fil-pajjiż li se jieħu l-Presidenza wara pajjiżna l-Estonja mal-Prim Ministru Juri Ratas u fl-Ungerija mal-Prim Ministru Viktor Orban, fil-waqt li l-isfida tal-immigrazzjoni dominat ukoll fil-laqgħa fil-Polonja mal-Prim Ministru Pollakka Beata Szydło u dik tal-Prim Ministru tad-Danimarka Rasmussen. L-ixus il-kbar tal-immigrazzjoni fejn għandek letteralment vant u punent fl-Ewropa. Min jgħid mod u min jgħid ieħor. U naħseb mod realistiku dak li trid tagħmel il-Presidenza Maltija li minn dak li naħsbu aħna illi nippruvaw inġibu ftit progress f'din id-diskussjoni. Qed inkunu realistiċi ħafna, naħseb illi l-mexxija li tkellimna magħhom qed jirrealizzaw il-mod miftuħ li bih qegħdin nitkellmu fejn maħniex qegħdin niġġudikaw. Din it-tema realistika mistennija wkoll titmexxa l-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, fejn hemm 6 prijoritajiet differenti li jinkludu qatt ta' temi li huma ta' interess għaċ-ċittadini fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea.